Nilqgħukom lura magħna fil-fatt wasalna s-sezzjoni tas-sodod u din il-ġimgħa ovvjament bħal kull ġimgħa ħanintaqgħu ma' koppja oħra u l-koppja li ħanintaqgħu magħha din il-ġimgħa huma tnej żeffina jisnu flimkien jien lilu nafu minn ħafna żmien ilu fix-xena ta' sfilletin u borum u huwa jismu Clayton mifsud. Kif inti? All right, tajjeb. Lanet, grazzi tal-li għataw għek maħna, Clayton. Grazzi tal-istadina. Di sezzjoni namlu fuq is-sodda, ovvjament, biex naraw daqxie il-koppji xie għamlu u kemm jaqblu u xie għamlu meta jkunu fis-sodda, fis-sens, ovvjament, niprofaw niskopru daqxejn iktar. Nixtieq qabel xejn irringrazzja lil Mattress Collection illi ġija ramalna s-sodot biex dis-sezzjoni seta tkun ukoll possibbli, grazzi ħafna Mattress Collection. U kif qed taraw, diġà rajtu l-istudio ta' nhar ma' tal-Militek biex ovvjament dejna d-Diċembru nidħlu fl-atmosfera tal-Milit. Dal iżbaħ żmien tħobbu inti l-Milit. Nax għati għaj il-Milit. U inti tkunu ħafna biżi bil-xol u bil-xows? Normalment bil-xows li ktar nkunu biżi, għax l-iskola jkunna daqxejn holidays u koll. Ma xorta nkunu daqxejn biżi u koll b'events ta' tfal. Kif inti li, ovvjament inti ilek ħafna tisfen, li illum għandek hekk l-iskola tiegħek nimmaġina l ħolma li. Jiena li l-ikbar ħolma ġa saret realtà, ġifieri li għandna skola bħal dik. U tara s-support kontinu mhux biss tal-istudenti ma tal-ġenituri. Tal-ġenituri. Ġewwa pass enormi. U xi ħaġa li qed insemmi di, ovvjament, għax għandna napprezzaw it-talent lokali naf kemm diffiċli, kemm mhux faċli li tagħmel xi ħaġa bħal di. U ta' qed żgħir inta m'għamiltu allura hekk vera anki jiena vera meta rajt din ħaġa li saret vera kuntent għalikom. Fil-fatt, ta' kemm ħatibdaw hekk, ħalli naraw daqsxejn kemm taqblu inti. U tfajla tijak Daphne, tajjeb tittajt il-verita jessa? Najt il-verita, għan ibdab wahda, kiku ma kene ċi ma konniċ naslu għawzgur l-iskola ta' għana ġivir. Arrajt. Issa għada fil-grinu mux għattisi, ma kista najdillam ma li għatta la toħra xoħra. Ta' kem titla issa? Issa da' xej mistoqsijt xtamlu fil-sodda, Clayton, tajjeb mella. L-għol mistoqsija minn minnkom jamel l-aktar xsejjes fil-sodda, inti jawi? Ma nafx, għax jena kif mis-rasima s-sodda nil-lopja. Ġviri probabilment mela. Wis probabil. Mela ħana mluj, tajjeb. Min minnkom jagħmel l-aktar irwejjaħ fis-sodda, forsi jħobb jagħmel fejjeħ u hekk ma nafx. Irwejjaħ liema rwejjaħ. U dak kif trid. Le. Forsi fejjeħ. Le, fejjeħ jiena nagħmel li ma tagħmel. Inti tħobb, mela inti. Alright. Min minnkom jiekol iwaqgħ fis-sodda jekk ikollu jiekol naqrek l-amni. Daphne? Daphne, jien daqsxejn fit. Min minnkom jorqod l-ewwel? Jien. Inti, għax għattili fil-bidu. Min minnkom iħobb jaqbeż fis-sodda, diex mistoqsija jien. Meta t-tenasija tnej l-aħna. Taqbżu tnej. Ejja. All right. Intom flexible żeffina ġifieri. Mela, tnej ħa nikdbu għadi. Min minnkom jiċċaqlaq l-aktar waqt l-irqad? Naħseb jien. Inti. Min minnkom iqum l-aktar mal-lejl? Daphne. Daphne. Min minnkom l-aktar imqareb? Naħseb Daphne li jien ħatejt. Min taħseb fil-verita? Naħseb bilanċjati għedin. Ma tittażel il-xaħat l-aktar. Għajnejt jien mela. Inti. Min minnkom jagħmel il-fwieħa qabel jidħol fis-sodda? Jien. Inti. Min jinki l-aktar? Min l-aktar inkejjus minnkom? Jien naħseb. Ok. Min iħobb joqgħod fuq it-telefon l-aktar? Iħobb iparla. Tobodu Daphne jiena. Inti. Jiena ħekolfu l-mobile. Alright. Minu l-aktar ekonomiku minnkom, l-aktar bil-għal? Daphne. Daphne. Inti d-berba. Imberba, imma nimmaniġja tajjeb, imma mberba. Alright. Minu l-aktar tajjeb, imma skont fiex, di minu l-aktar tajjeb mistoqsija jgħi. Ma na, minu l-aktar tajjeb. Ġibni daqxejn dar imma l-ħajtu. Le, etnejn għanna il-potenzjali jgħet, il-potenzjali. Ajkli, mejja. Ajkli, alright, ħanajkli, ġek kundrit. Ek kundrit. Min minnkom l-aktar fotogeniku? Daphne. Daphne. Tajjeb, alright, rispondejt? Rispondejt kollox u malaj. Ġifieri issa il-ħin illi naraw daqxej, jekk taħseb li ħataqblu ħafna? Naħseb iwa, taħx. Taħseb li ħaxin taħt il-verità? Le, ekku. Oh, tajjeb, orrejt. Ħemmel issa bil-mod naraw xin tiġi Daphne jekk taqbilx miegħek u
senjur nilqaw magħna l-tfajla ta' Clayton il-Daphne Gatt. Hello. Hello. All right. Kif għana? All right, kemm għandek ġaketta sabiħa. Thank you, thank you. Ekstra stil. Nistiednek poġġu fuq is-sodda tan-naħa l-oħra, issa jiena f'dis sezzjoni normalment oqgħod rilassata. Jew joħorġu iktar man-in flimkien il-koppja jew joħorġu. Ovvjament, skont ir-risposti li għandi hawnhekk issa di, nixtieq nkunu nafu daqsxejn. Kif intom fis-sodda x'tagħmlu x'ma tagħmlux aħna hekk fuq hekk l-intervista. Is-sud diġà kiexef kollox u qalilna kollox, issa ħa naraw kemm ħalli taqbel miegħu inti, lesta? Lesta, lesta. Mela, l-ewwel mistoqsija hi, min minnkom jagħmel l-aktar ħsejjes fis-sodda? Clayton. Ma qbiltux u qal Daphne. Ih. Gideb. Min minnkom jagħmel l-aktar irwejjaħ fis-sodda, inna forsi xi fwieħa jew xi. Clayton żgur jekk fwieħa. Biltu. Jiena trikom forsi xi fwieħa, ma rwejjaħ tista' toħodha kif trid. Min minnkom jiekol iwaqqa' fis-sodda. Jekk ikollok tiekol, min iwaqqa' minnkom ejja naqra. Fimni, jiena għandi vizzjoni ikol fis-sodda ġifieri. Mela inti fil-fatt qbiltu ejja. Min minnkom jorqod l-ewwel? Clayton, definitely. Biltu. Min minnkom iħobb jaqbeż fis-sodda. Meta tkom is-sija. Nistajt it-tnej. Hekk qalil naw it-tnejn. Tajjeb. It-tnejn. All right. Di jiena naħsibkom ħadd tgħidu li ħadd minnkom. Ma tibda ħabba li inti żeffina u flexibel, inti m'għandekx ikollu problemi. Għax jiena ġejt ix-show tagħkom u hekk għad kemm inti flexibel. Nittrenjaw kull jum, mu? Imma inti għandek xaqek, pala minni anki Clayton, ta' ma. Normali li tfajli tikunu aktar flessibli. Imma iktar minn tfajli toħrajn, għaxa per eżempju mort rajt xow Zeffina Taljani u fik ftakar ta' tisra Daphne onestament, vera, proset. Mela, minn minnkom jitċaqlaq l-aktar? Clayton. Tajjeb, biltu. Minn minnkom iqum l-aktar mal-lejl? Naħseb jiena x'Clayton naqas bomba ma tqajmu. Hekk qalilna fil-fatt qalilna Daphne. Min minnkom l-aktar imqareb? It-tnejn naħseb. Xi ħadd minnkom tittażel? Clayton. Clayton hekk qalilna. Min minnkom jagħmel il-fieħa qabel jidħol fis-sodda diġà għatli Clayton. Min jinkil aktar? Clayton ukoll. Aw, vera taqblu. Kollox eżatt issa kieku ma taqblux l-ewwel waħda biss ma qbilx. Min iħobb joqgħod fuq it-telefon l-aktar? Clayton ukoll, għax jiena ma tantx inħobbu t-telefon. Minu l-aktar ekonomiku? Jiena. Inti, hekk qalilna. Intu ħadetlu fir-rekord tagħna l-iktar koppja li qbiltu. Żgur. Minu l-aktar tajjeb minnkom ejja? Tajbin it-tnejn. Imma tittażel xi ħadd. Skont xiex. Imma l-mistoqsija minnu l-aktar tajjeb issa ħodha. Mela ħanejt jiena. Hekk qalilna wkoll. Min minnkom l-aktar fotogeniku? Clayton. M'inhiex. Du ma qbilx fija. U qalilna Daphne. U qalilna Daphne meta tinqimma xorta waħda qbiltu immens ta'. Qbiltu immens. Ma qbiltux fl-ewwel waħda u fl-aħħar waħda biss. Issa s-soltu naħseb li ma tantx naqblu għax hekk ngħidu, we are very opposite to each other. Imma għalhekk koppja tagħmel sens għax jekk tkunu tnej eżatt l-istess. Intom qbiltu għax għadtu l-verità. Jiġifieri ovvjament irrispondejtu tajjeb kollox barra tnejn, jiġifieri l-ewwel waħda u l-aħħar waħda. U taf se nagħmel jiena naf illi Clayton iħobb it-te u x'hekk, mela ħalli nagħmellek daqsxejn żgħira te. Il-ħalib mill-friġġ, please. Grazzi lil Rita, thank you Rita. Kark tħobbu qaluli karku. Daqsxejn iwa. Daqsxejn ta'. Mela inti talli rispondejt kollox tajjeb, ħalli inti kitte. Hawnhekk ħad toqgħod tieħu te ara jaħraq bil-mod. U lilek talli rispondejt ukoll kollox tajjeb ħalli nagħtik imħadda grazzi għal Metres Collection. Tajjeb. Thank you. U ħalli tieħu ukoll back messaġġ mingħand Precious Pearl Spas. Għandi bżonn. Biex ovvjament naf li għandkom ħafna penji fix-xahar ta' Deċembru, forsi fi għandna rum bad issibu daqsxejn wara x-show suwek u tmorru tirrilassaw.
biex ovvjament nisibu daqxejn ħin għalikom u kol tajjeb. Thank you. Jena nisibu l-ewwel nett nirringrazzakom tal-li ġejtu għawrek. Nawguralkom għal-proġetti kollha li għandkom dan ix-xahar u ovvjament fi snin li ġejjin. Kolkom xi shows jew hekk dejjem għajdulna x'aħna nħoġos nippromovu talent u arti lokali lilkom ngħidilkom biex titlu fil-paġna ta' Facebook ta' Sibtek u pparteċipaw fil-kompetizzjonijiet. Fosthom il-competition tal-beauty team għamlu like u kkumentaw taħt il-logo tal-beauty team għajdulna l-fejn hu ideali li tagħmel facial u kemm hu tajjeb li tagħmel facial fis-sena darba darbtejn tlieta sitt darbiet għajdulna kemm taħsbu tistgħu tirbħu 50 euro fi trattamenti mingħand il-beauty team kif ukoll il-kompetizzjoni tal-fwieħa l-kompetizzjoni favorita ta' Clayton għax naf li ħobb ħafna l-fwieħa tal-The Secret Temptation by Antonio Banderas hemmhekk għamlu like ikkummentaw għal fejn ħakkom tirbħu The Secret Temptation by Antonio Banderas u xi ħadd minnkom fl-aħħar ta' din il-kompetizzjoni ħajju dik il-fwieħa miegħu id-dar. Ħalli mmorru biex naraw rajin x'għandu xi jgħid flimkien ma' Mark Vassallo u s-sezzjoni tal-ġewellerija. Segwuha flimkien.